Il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela ħabbar illi fil-budget ta' Ottubru li ġej se jkun hemm l-akbar twessieħ fit-tax bands b'mod li jiġi inċentivat l-aktar il-middle class tal-pajjiż għaliex qal hekk se jintlaqtu l-maġġoranza tal-familji Maltin. Dr. Abela qal li l-budget li ġej se jkun qed jaħseb f'kulħadd iżda b'mod partikolari fil-middle class. Qal li wasal iż-żmien li din il-faxxa tiġi mbuttata aktar il-qudiem u tiġi premjata għal bżulija tagħha. Żied jgħid li bħala gvern soċjalista se jibqa' jinċentiva wkoll lil dawk fil-faxxa tan-naħa ta' isfel fis-soċjetà. Intervistat fuq One Radio, il-Prim Ministru qal li b'ekonomija b'saħħitha jistgħu jsiru aktar miżuri li jsostnu lil poplu. Qal iżda li tkabbir ekonomiku jġib miegħu bosta sfidi, bħal sfidi fuq l-infrastruttura u s-servizzi tas-saħħa. Spjega illi 10 snin ilu l-ekonomija Maltija la kellha kwalità u lanqas kwantità u qal iżda li issa wasal iż-żmien li wara l-ekonomija Maltija ġiet imbuttata l qudiem għandha tiffoka aktar fuq il-kwalità. Dwar l-infurzar fi rigward ta' imwejjed u suġġijiet f'postijiet pubbliċi, Dr. Abela qal li dan se jibqa' jsir sabiex jiġi assigurat li filwaqt li n-negozji jitħallew jaħdmu dan ma jsirx biskapitu tal-pubbliku. Punt ieħor li qajjem il-Prim Ministru kien l-edukazzjoni li qal huwa pedament importanti ħafna fit-tkabbir ekonomiku. Fost id-deċiżjonijiet żbaljati li qal saru fil-passat kien l-eluq tal-iskejjel ta' Snajja. Liema deċiżjoni qal ġiet rimedjata bil-ftuħ fi żmien li ġej ta' skola ta' Snajja fi ħdan l-Emkast. Tkellem dwar l-istudju li sar minn Jobs Plus li sab illi f'Malta hawn biżżejjed ħaddiema tal-Y-Plates u Food Couriers. U għalhekk ġie deċiż li ma jiġux aċċettati aktar ħaddiema barranin f'dawn is-setturi. Qal li hemm bżonn suq li jkun kalibrat b'mod preċiż sabiex anke jiġu salvagwardjati l-interessi tal-poplu. Qal li d-deċiżjoni tieħdet ukoll sabiex jiġu trattati b'dinjità l-ħaddiema barranin li jaħdmu f'Malta. Il-Prim Ministru qal li min jaħdem f'Malta rispettivament minn fejn ġej għandu jitħaddem b'kundizzjonijiet xierqa. Dwar l-inflazzjoni, Dr. Abela qal li din komplet tinżel minkejja li fl-aħħar xhur madwar id-dinja laħqet livelli li qal qatt ma rajna bħalhom qabel. Qal li kien hemm min xtaq li ħalli s-suq irregolarizza waħdu. Iżda minflok ħalli l-pis intrafa mill-poplu, qal li l-gvern rid ikun ta' sostenn u jerfa' l-pisu. Fakkar kif fl-aħħar 4 snin kontrarjament kif ġara f'pajjiżi oħra, il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels baqgħu stabbli. L-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-ikel ukoll kienet fattur u għalhekk qal ġiet introdotta skema stabbiltà li naqset l-inflazzjoni f'dan ir-rigward minn aktar minn 5% għal 2%.